Il-Partit Nazzjonalista se jkompli jiddefendi lill-poplu Malti u Għawdxi kollu għaliex il-Partit Nazzjonalista qed ikompli juri li huwa gvern alternattiv b'saħħtu. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Borg waqt attività soċjali li kellu l-erba' filgħodu fejn saħaq li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jkun tarka għall-poplu kollu. Quddiem dawk preżenti l-kap tal-Partit Nazzjonalista irringrazzja lil kapu xenti Bernard Gregg tal-ħidma tiegħu matul dawn l-aħħar 5 snin fil-waqt li qal li se jkompli jfassal politika fl-interess tal-poplu. Apparti minn hekk Borg irrefera għall-aħħar skandlu tal-Partit Laburista brabta mal-art tal-Fortina fil-waqt li insista li kull persuna responsabbli għandha ġor responsabilta u qal li dan l-iskandlu jkompli juri li gvern Laburista ma jaħdimx fl-interess tal-poplu. Hekk kif l-indipendenza tinsab ftit jinbis il-bot il-kap tal-Partit Nazzjonalista ħeġġeġ lil daw kollha preżenti sabiex jattendu l-mass meeting tas-sibt li ġej sabiex ikompli joħroġ biċ-ċar li l-Partit Nazzjonalista huwa t-tama tal-poplu. Intant għal din l-attività soċjali l-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat mill-partner tiegħu Sera Bajjada kif ukoll mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello.